ħaddiema li jaħdmu bħala cleaners fl-iskejjel tal-gvern fis-sajf qed jiġu mħaddma biss 10 sigħat, għal kontrarju tas-sigħat li jaħdmu fix-xitwa fejn normalment jilħqu l-40 siegħa. Rapport fit-Torċa qed jindika li fix-xitwa dawn il-ħaddiema jaqalgħu madwar 800 euro minħabba li jaħdmu 40 siegħa bir-rata ta' 4.90 euro fis-siegħa, iżda minħabba li s-sigħat jonqsu drastikament fis-sajf, dawn il-ħaddiema qed jaqbdu l-paga miżera ta' bejn 300 u 400 euro. Dawn il-ħaddiema mhux talli mhux ikollhom il-garanzija li se jaħdmu 40 siegħa, iżda mhux ikunu marfa dwar kif se jaħdmu. Każ ieħor flagranti illi juri kif il-prekarjat f'pajjiżna huwa realtà. Interessanti il-fatt illi wara dan ir-rapport fit-Torċa kien hemm reazzjoni mill-Ministeru tal-Edukazzjoni illi qal li se jinvestiga eżatt qed jiġri. Ammissjoni li fiha prova bħal donnu jgħid li l-Ministeru ma kellux idea x'inhu għaddej fejn jidħol ix-xogħol tal-cleaners. Il-Ministeru tal-Edukazzjoni qal li jekk hemm xi tip ta' abbuż dan issa se jitwaqqaf. Fl-iskejjel hemm madwar 250 impjegat li jnatfu. Is-Segretarju tat-Taqsim Ospitalità u Ikel fih dan il-General Workers Union, Kenny Muscat, kien kwotat jgħid illi din il-kwistjoni mhux kwistjoni li ġejja mill-kuntrattur, iżda saħaq li b'dak li qed jiġri il-Gvern qed joħloq forma ġdida ta' prekarjat għaliex fit-tender il-ġdid xorta ma solva xejn. Wara li ħarġet din l-istorja, ħafna fuq il-medja soċjali esprimew ir-rabja tagħhom għal fatt illi ironikament il-Ministeru tal-Edukazzjoni u x-Xogħol jaqgħu taħt l-istess Dekasteru.